Filwaqt li huwa ċ-chairman tal-Mita u jżomm fideh l-informazzjoni personali taċ-ċittadini Maltin u Għawċin, Claudio Grech jokkupa wkoll rwol ċentrali fl-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista. Wara xhur f'dawn il-karigi li ħaltu l-gvern mal-partit, huwa biss issa li Claudio Grech qed jitlob investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet ta' konflitt ta' interess. Il-Partit Laburista ddikjara li Claudio Grech messu maċċettax il-kariga ta' chairman tal-Mita mal-ewwel jekk kien jaf li ser jieħu rwol ta' strateġija fil-Partit Nazzjonalista. Jew kif saħansitra qed jingħad li jista' jkun kandidat tal-istess partit fl-elezzjoni li ġejja. Fit-tweġiba Claudio Grech ċaħat li huwa strateġista tal-Partit Nazzjonalista u qal li l-involviment tiegħu huwa limitat biss għas-sala tal-att tal-voti. Insista li issa l-Partit Laburista għandu jagħti provi tal-allegazzjonijiet lill-Kummissarju tad-Dejta biex tkun tista' ssir l-investigazzjoni. Il-kelliem ewlieni Laburista Michael Farrugia qal li Claudio Grech għandu jitlob ukoll għall-investigazzjoni dwar il-korrettezza tal-aġir tiegħu illi l-ewwel innegozja fuq in-naħa tal-Gvern ma' Smart City qabel l-elezzjoni. Imbagħad sar kap eżekuttiv tal-istess kumpanija. Dwar dan Claudio Grech qal li huwa stramp li din it-talba qed issir 3 snin wara li kien maħtur fl-Smart City u sentejn wara li reżenja mill-istess kumpanija.